Il-President ta' Malta, George Vella, flimkien ma' martu is-Sinjura Mirjam Vella, żaru l-pazjenti Maltin li qed jingħataw il-kura f'Londra. Bħalissa hemm 25 pazjent Malti li qed jieħdu l-kura f'diversi sptarijiet madwar il-kapitali Ingliża. Fi żjara tagħhom il-President u martu żaru l-appartamenti ta' Puttinu f'Satin kif ukoll ir-residenzi ta' Sorijiet Franġiskani u Agostinjani. Dawn il-pazjenti qed jingħataw l-għajnuna mill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund li tinkludi appoġġ finanzjarju biex jitħallsu il-vjaġġi, l-akkomodazzjoni u l-bżonnijiet bażiċi tal-qraba għal perjodu li jkunu Londra. Il-President Vella fisser din iż-żjara bħala waħda ta' diversi emozzjonijiet. Tapprezza il-valur enormi u l-kontribut kbir li għatu s-Sorijiet u l-patrijiet li hemm magħhom illi jipprovdu sullif, jipprovdu għajnuna u merħba kbira il dal-pazjenti. Hija xi ħaġa li ġelek tirrifletti li meta nkunu f'da ċirkostanza fil-ħajja u wieħed ikun qed jistenna li jsib ċertu għajnuna. U hawnhekk konvint il-pazjenti Maltin li wara jkunu ħadu sfortunatament ix-xokk ta' dak li jkunu ġi misjub diagnosed fuqhom, meta jiġu biex jieħdu l-kura l-inqas isibu sollif u jsibu support.